fl-Lili Mediterrani kont għamilt jien Bastilja, Alibaba, taħt l-saltniet. Umbat Dominik, kollu mużika oriġinali bil-Malti. Umbat Dominik għamel xie boħra, xek Dominik int għamilt. Kien issir kull sena da. Fej kont t-tallaħħom l-musicals allura? Mux jien niktab il-mużika. Eżatt, ma fejn kienu jitella? L-Argotti, all right. Ta' kien issir kull sena Lili Mediterrani. Konna jisna n-alternaw f'dik il-ħagġa jien ukoll. Meta beda Eurovision reġa fil-91 u rbaħt inti. Dik suppost inti għamilt għanna n-novenu ukoll. Għallox jgħamil ħafna Pawlu Zomma. Un ġew għandi. Għattu namtuni 5 tiem ċans naħsibha. Għax jiena kontra ġensna. Bastilja kienet saret 5 darbit il-gotti biss u kont rajt 4 darbiet. U kienem il-mamit u semu ħija Manolito. Uħu, jikantaw. Bżajt, u ngħidlek id-dritta xed biex tidħol f'dak iż-żarbun. Mhux faċli. Taħna l-istudio jiena u ħija Manolito, wejfu insomma l-familja kollha. U mill-ewwel ġiddi l-opportunità li nagħmlu Nanna Venut. Minħabbadni hawn Joe Borg għalli ħan ixxilħut fil-baħar għalli Dominika għalli speċi ma nafx kapaċi tagħmel. Però Pawlu meta saqsuh għax qalu li mwara qalulhom kapaċi jagħmilha. Il-femina, mhux ħanejt kapaċi jekk ma tkunx jew mhux kapaċi jekk. Għażi ma kont naf tali. Le, imma prova mhux taf. Issa nħu l-opportunità nirringrazzja li Rej Mahoney wkoll. Mela, eżatt. Għax kollha miegħu għamilthom dawk tal-irjieli. Ma tieħx tort, għax ma kienx jafni, għalli bat li ġiex melodiji. U jien niftakar kont batlu daw. U batlu il-lament ta' Mari Ross ukoll l-opening tajtu 8 bars. Semmek tajtu, imbagħad kitibha kollu u jien komplejt naħdem ma' klim li taniju. Wajdud brazzitna u nisna xi waħda din araw sa fejn wasalna. Minu bħala dil-bejta tirsna nar dar-raħal nimrar tajt min jaddih min jisqilu il-velenu li nixxef id-dem nigżet srib li joħlu bis-sem għajla għajla. Mill-rappreżentazzjonijiet kienu kollha playback. Għax kont diġà midħla tat-teatru, eċetera, eċetera. Ngħid rajta xi ħaġa stramba. Ment biżmien tibda tinduna li dak kien perjodu qisu kien hemm perjodu ta' 10 snin, 15-il sena. Fejn it-teatru mużikali kien kollu jsir playback il għaliex teknikament kien hawn diffikultà jien naf l-equipment, is-sound, kif tikkontrolla l kulħadd jekk se tkun mic'd. Dik il-ħabt anke l-festivals kienu qalbu playback ukoll. Ġifieri naħseb ħaġa moħra qed iġibni fija int li issa qegħdin nitkellmu fuqha u qed nirrealizzaw. Kien hemm perjodu ta' żmien u jiena nassoċja mal-fatt li teknikament konna għadna mhux avvanzati biżżejjed dak iż-żmien. Eżatt naqbel miegħek perfettament.
illum qas toħlom għal tmur tara produzzjoni. Titlaq barra kif. U jekk eżempju għandek zifna, jgħidlek ara għandi bżonn biċċa karpet minuta direttu. Guessing, meta mmorru l-argotti u ssib li twila ma tistax taqtaħħax mhux bil-computer bħallum. U tara għax aħna it-tnejn nidħlu fuq l-istage u l-ġimma l-performance. Għadhom jarmaw l-istage. Ma għandekx ċans toqgħod tara tajt diħan qasrilha, diħan żidilha hekk. Ġi daku, konna għadna narmaw l-istudio, xrajna l-apparat. U biex għamilna dik kan nejtrek biss. Xrajna magni kbar u mikseri kbar, għat nikteb allura, għat ninnegozjaw rittinġib l-om il-bank. U da f'siġimat, u mbagħad żamni l-wires il-dwana, għasridni nidħol bihom, għatlu ħazzomhom li daw. Għatlu sa bniedem jarmanna niżilt mill-Ingilterra, għax mbagħad ġibna apparat ġdid. Aħna kellna l-lieli, sal-aħħar ta' wissu, sa' 31, u kellna 9 full-up. U bin-nisbarra u ma stajniex nagħmlu iktar. Għax l-kontratt tal-ilhom. Le, kienu vera. Kollha ta' mhux dik biss tiġi anke. Kienu vera jiġu n-nies. Sistema tal-arkivi wkoll li għandha tidħol ġest biex konna xi ħaġa. Again, jina naf li mux musicals imma, meta ktibt it-teżi fuq l-opri, għaskon naf li kienaw opri bil-Malti fil-50s, per eżempju, li nkitbu mill-Maltin stess, ta' fin, dik xi ħaġa li pretendejt li ximkien nitgħallima, jew ta' fin. Minn 91 sa 2000 għall-Lieli Mediterranji biss ktibt 6 kollha ma' Raymond Mahoney. Tatni buż dik għax Raymond Mahoney ġigantu fil-letteratura Maltija, ġa kellu l-esperjenza kien kiteb tnej qabel u dak il-kliem kważi imexxiku. Il-musicals anka minħabba in-natura tagħhom u d-dinamika tagħhom ta' teatru mużikali, allura music theatre, ma jiddependux biss mill-kompożitur li ħafna drabi ikun l-isem prinċipali. Ma din ma teżistix biss fil-musicals. ħafna drabi aħna ngħidu l-opri ta' Verdi, l-opri ta' Puccini, l-opri ta' Mozart, ma nsemmux il-librettisti. Però imsiken il-librettisti ħafna drabi kienu nies kruċjali fil-proċess kreattiv illi wassal biex ix-xogħol isir realtà. Ray Mahoney ovvjament kien poeta l-ewwel, fis-sens. L-ewwel biċċa xogħol li kiteb bħala lirika kienet ġensna. Mill-ewwel lyrics li tani u hekk u li rajt. L-ewwel iklikjajna fis-sens għax il-kelma tiegħu hija rikka ħafna u faċli biex kanta. Fi ħafna vokali, pereżempju ħafna vokali miftuħa għall-kantant. Wara ġensna u bqajna mbagħad għamilna Bastilja wkoll. Għamilna Alibaba li għamilt. Konna naqblu ħafna għax hu jħobb il-melodija u jiena nħobb il-melodija allura. L-ewwel memorji tiegħi tal-musical theatre kienu Lieli Mediterranji, jiġifieri jiena niftakar l-ewwel siltiet ta' missieri, mhux forsi l-iktar popolari li għandhom, ma Bastilja kont għadni twilet għax dak fl-89 jekk m'iniex sejjer żball, jiena niftakar l-iktar taħt 3 sentniet u Alibaba. Jiena niftakar pereżempju siltiet bħal Itlajja Xemx tinkiteb, mbagħad Alibaba tinkiteb, 1565 tinkiteb. Niftakar il-missieri kollu bagalja hekk u jikteb in-noti x'jiġi f'rasu dak il-ħin u mbagħad jespandi u jara. Surreali nara dak iż-żmien il-missieri jikteb xi ħaġa u llum il-ġurnata għadhom jissemmew dawk ix-xogħlijiet meta naf li jiena qed narah jiktibhom quddiem għajnejja jew nismagħhom. Ma kienx ikollna żmien, da jafżawk f'nofs Mejju. U f'nofs Awwissu titla di tiktibha, tirrekordja. Tallima kantanti, rehearsals. Dak iż-żmien ma kienx il-sistema kienet differenti. Imma forsi kieku ma kienx hekk ma minix dak l-ammont ta' materjal. Fi Spiru Ċafaj, Dominic Gallia kiteb duett għalija u Renato. U da konna kważi ġa tista' staqsi lil Dominic Gallia. Ġa tallimnija u da ġi ġew Gallia u qal da duett
mhux qed tara għal Mary Rose u x'ismu għal Paolo Giordmajna u Martes. Għattu x'jiġifieri, għattu dak daħal li ġo qalbi, ħattu ħoduli. U bad Dominic għalli, kwieta Mary Rose, issa nagħmillek song aħjar minn dik u vera kien ħareġ li ħareġ terzett. Xan Trist, konna nkantaw jiena Renato u Paolo Giordmajna intfittxar fl-imkien. L-ewwel darba li sar terzettek. Isma' ħammat il-ħalfa għad-desseħ għal-maħbubin intermezz sa' issa mxekler għala donno minn biktar taħajjatna kull melodija jidru mixju taċlajitna naħbu r-rapsodija sanebnis marrazza nara li issibri b'dek għazemna ma'udin għalla sfuta Jiena dejjem ħdimt ma' ħija ma' Lito u kieku ma ħabbhomx daqsi l-affarijiet. Da konna nagħmlu ġieli 16 sigħa fl-istudio ta' ġifieri dejjem kien mija kieku ma kellix lilu ma jaħsibx kont nagħmilhom għax meta tibbukkja studio ikollok il-ħin titħallas ta' kull sigħa u fair enough għax kulħadd titħallas ta' xogħlu. Imma speċi jiena kelli ħin unlimited ma' ħija, speċi konna naħdmuhom fl-imkien. U kien ikun jaf anke jismani niktibhom id-dar aħna bil-pjanu, ommi s-sajjan. Dawk l-10 snin produttivi ħafna fil-musicals, ġifieri għamilt waħda kull sena. Kemm għamilt 10 għamilt? F'dawk l-10 snin. Istra? Kollox għamilt 16. Allura ħassejtni fortunat ħdimt ma' ħafna diretturi bravi, kantanti l-aqwa li hawn Malta. U ħadd ħafna promotion ukoll, speċjalment kull sena għax dak iż-żmien konna għadna bil-gazzetti kull jum b'xi advert jew artiklu. Dak iż-żmien ma konniex bil-Facebook u hekk bħallum u l-Instagram. Meta jitlu musicals Malta naħseb li għandna żewġ tipi x'nistgħu niddiskutu. Għandna musicals li ntellaw li nniżlu minn pajjiż ieħor, musicals li huma exported. Intellaw bil-musical, intellaw bl-atturi tagħna, diretturi tagħna u mużiċisti tagħna. Mbagħad għandna musicals oriġinali li ntellaw aħna bħala Maltin bl-Ingliż u bil-Malti. L-ewwel musical li kont rajt jien kien Oliver. Ma nistax niftakar x'sena kien, imma kont kien l-MCC. Mbagħad niftakar kienu ħarġu l-auditions għal Annie u ma nafx kien video dak iż-żmien ta' Annie, kien video u ma nafx kemm il-darba kont rajtu dan il-video quddiem it-television konna fis-songs kollha bl-amment. U meta kellna l-audition niftakar kien hawnhekk il-Manuel fuq u jiena kont l-aħħar waħda u kienet ġurnata imma xita, tipo flooding ma kullum kien. U niftakar lilek u lil Tony u kemm domtu biex tajtuna r-riżultati. Nibki, niftakar meta l-mami qalt li ċempel Tony Bezzina u qal li jinta zilt. Lajjat mad-dar inħnaqd blajjat. Kien hemm Holly, kien hemm. U żgur Holly Kassar, Rachel Fabri. Speċi meta kont bdejt ta' 8 snin fuq il-park ma kienx hemm training as such fit-theater, you know, tipo rajt kien hemm il-classes ta' sfin jew tal-kant. Imma mbagħad meta pereżempju fetħu l-bibien ta' Masquerade kelli 12 sena. Mbagħad ħadd sem Fanny
U isom mbagħad bdejt nirrealizza meta kelli 12 sena l-importanza ta' training. Annie was the first one I think I did. Yeah, I was 9 when I did that. Konna ħirġin minn periodu ta' make believe li x-xenarju seta' jkun kważi narlek artificial. U għenni kellu jkun very real. Allora l-affarijiet kellhom ikunu tal-perjodu. Trid iġġibhom issibhom siġra trid tkun siġra u il-weekend jekk kienet il-mejda pereżempju tal-Oval Office tal-President, allora trid tara kif tikkrea mejda kbira u mhux tibniha. You have to have a real table. Kenna biċċa xogħol biex insibu l-affarijiet u bat biex naħdmuha. Il-technical rehearsal domna biex nirranġaw kollox, nġibu kollox eżatt. I remember the very, very late night tech rehearsals, which you don't have in London because, you know, there's rules and equity and all of that. But I remember staying up till like 2, 3 in the morning, you know, at the Manuel Theatre rehearsing, going to sleep and then waking up at 6 to go back and continue tech rehearsals, and my poor mother taking me, you know, rushing me there and back. But I wouldn't change it for the world. It was amazing, and I definitely owe a lot of, you know, what I do now to the experiences I had back then. Ma kien hemm żewġ Chinese. Mela, Nadia Vella u Rachel Fabri. Eżatt. Niftakar. Nadia Vella n-neputija tiegħi. Very good. Allora, li tagħmel ma' waħda trid tagħmel ma' l-oħra. Eżatt. Repeti kollox darbtejn prattikament. Kollox. U apparti minn hekk nista' nkompli dik kienet b'ħafna tfal ukoll. Ħafna. Allura, ovvjament, it-tfal huma tfal u jkunu rridu jilagħbu għandhom enerġija. Allura biex tikkontrollhom xi kultant f'produzzjoni tibda tgħid okej. Ikkalmaw ftit, mela, inti mur hemmhekk, inti kanta dik. I just remember the excitement of it and genuinely feeling like it was just the best thing. I made a lot of friends, felt like it was just something to look forward to, you know, and I just loved it. Nista' nimmaġina missieri. Mela, żgur. U dak il-kelb kellna nittrejnjawhom minn qabel imorru kull nhar ta' ħadd biex jidhrom mela huma qegħdin on stage u jgħidulu kellu isem differenti. Allora dan ma jirrispondix mal-ewwel għall-isem l-stage name. L-ewwel show li kienet l-ewwel ta' Mejju kelli atturi famużi, kelli kantanti famużi, waħda minnhom kienet Claudette Patch li kienet qed tilab Miss Hannigan. U niftakar li fil-ewwel 5 minuti tax-show Claudette tagħmel hekk u torqod bozza li kienet imdendla ġol warehouse u jmur id-dawl tal-belt. Jien tatni rasi il-Teatru Manuel Xielo ma nafx kif kellhom l-emergency lights u nidħol niġri fuq Paolo Abela li kien il-musical director għatlu d-doq xi ħaġa għalli kif jista' jkun kollox bl-elettriku. U sadattan dak il-5 minuti li mar id-dawl għalija kienu 5 sigħat. Kien hemm show il-Met Conference Center ta' Amy Stewart. Skoprejt wara li kien hemm xi enġinier tal-Gvern tal-Ena Malta li ddeċiedi li jirranġa xi ħaġa u tefa' d-dawl tal-belt mingħajr ma qal il-ħadd u mnalla kien hemm il-President ta' żmien Ugo Mifsud Bonnici qiegħed jara x-show. Dak iż-żmien għax id-dawl ġie komplejna issa ma kienx. Però dixxiplina ta' tfal li daw bil-palka għadu miftuħ, ma li talaq id-dawl frizaw baqaw hekk, aqqas jafu xejn jagħmlu, dmuħ niżel minn għajnejhom u ħadd ma jiċċaqla għax tant kienu trejnjati, m'hemmx għalfejn ngħidlek ma li ġid daw lura l-applaws laqalaw kien xi ħaġa fenomenali li jibbaqa' ġew idnejja u mbagħad apprezzaw l-udjenza ħafna meta komplew isu ma ġara xejn. I felt very lucky to be able to express myself in that way and get those opportunities because the quality of the productions, having done shows in London, like it was amazing, like really high standard. The talent was incredible and the production value and the amount people cared and, you know, really, you know, put in. I think it's a Maltese thing as well. I find that, I don't know if, I mean, no one's the same, but there's so much passion and you want to do things properly and you give it your all. Ħafna mill-musicals li ġew prodotti mill-aħħar tas-seklu 20. Sal-lum ħafna minnhom il-maġġoranza huma rappreżentazzjonijiet ta' musicals minn West End jew Broadway. Daw isiru fuq varji livelli, daw isiru ġifieri fuq livelli nazzjonali, imma anke ħafna drabi fuq livelli iktar lokali.
mhux l-ewwel darba pereżempju illi nisimgħu illi kumpanija teatrali ġo lokal partikolari ġo reġjun ħattella ma nafx il-musical Jesus Christ Superstar. Ġifieri din mhix qed nitkellmu aħna biss fuq livell nazzjonali iktar importanti fis-sens ta' attività u input finanzjarju, qed nitkellmu fuq ħafna drabi teatru amatorjali. Għad interessanti għax turi kemm sa ċertu punt u għabsaħtu dan il-ġeneru ta' teatru mużikali, il-musicals ġew Malta. Meta tella xogħol bil-Malti għandek isek mhux għandek żvantaġġ u vantaġġ b'istess għandek żvantaġġ għax għandek l-udjenza aktar limitata. U fl-istess ħin qed tikkompeti mhux qed tikkompeti ma' kull xogħol bl-Ingliż. Qed tikkompeti ma' xieren ta' xogħlijiet mhux ma' mijiet ta' eluf. L-ewwel ma tħalt fil-musical, fix-xena mużikali kienet The Little Shop of Horrors. Rid nagħmel xi ħaġa li kienet moderna u li kienet tkun attrazzjoni għal żgħażagħ. Din kienet 1990 xi ħaġa, nsejt meta eżattament. Imma anki dak iż-żmien indunajna li t-teatru ma kienx qed jappella għal żgħażagħ. Kienet suċċess u ma kienitx, fis-sens li għamilna 5 performances u ma mlejniex. Imma is-suċċess li kellha kienet li kienet attrazzjoni għal ħafna żgħażagħ li dak iż-żmien forsi ma kienux jaħsbu biex imorru teatru. U ħafna minnhom mbagħad daħlu fl-MADC u ħafna minnhom illum il-ġurnata huma practitioners tat-teatru. Inkluż il-mara tiegħi Pia Żammit li kienet kważi l-ewwel ħaġa li rat li ma kontx nafa dak iż-żmien li imma tiftakara sew din il-produzzjoni. 30 sen ilu biex issib lil xi ħadd jisfen ikanta u jirreċta tagħmel hekk fis-sens diffiċli ħafna. Għal dat tip ta' performer m'għandniex kelma, again, bil-Malti. Ma tistax tgħidlu attur, ma tistax tgħidlu kantant, performer. Tkellimna fuqha fil-bidu, ġifieri tant il-musical huwa ġeneru interessanti u kompless illi inti għandek bżonn performer all-round performer biex jitla fuq il-pal. Sitlaw nisna xwaħta din araw sa fejn wasalna minu bħala dil-bejta tilsla nar dan raħal mimli mrar tajt min jaddieħ mill-jisqilu il-velenu li nixxef id-dem srib illi joqlu bis-sem ajla għajd li tfajla int li fnewlek li l-qalbek bis-tmerrija int li istek ta' bint bikburija sejt int li klimhom irmejt bla mistħija għajd li int x'qed tħoss x'qed iġġarrab għajd li int qabel tmur qabel